L-Assoċjazzjoni tal-Iskawts Maltija se tikser rekord ġdid, l-ikbar kontinġent Malti li qatt tattenda l-Ġemboree Dinjija tal-Iskawts li se jseħħ fil-Polonja fl-2027. Madwar 426 scout, guides u leaders minn fost 34 grupp lokali se jirrappreżentaw lil Malta fl-ikbar avveniment internazzjonali taż-żgħażagħ. TVM News iltaqa' ma' Isaac Caruana, trupp mill-Mosta, li qalilna lilu jattendi 8 snin. Konġu żewġ gruppi ma' San Ġwan u sijat mal-Mosta u kull esperjenza hija waħda sabiħ ovvjament, hija unika l-affarijiet tagħha. Nagħmlu abseiling il-Mosta l-maratona tkun f'Novembru biex niġbru għall-missju. Janice Gallia għandha 23 sena u bdiet tattendi ta' 5 snin. Hija tistqar lill-Iskawts ta' valuri u esperjenzi li għadha ġġorr sal-lum. Imma mbagħad hekk isu ma' żmien permezz tal-attivitajiet u l-opportunitajiet fl-Iskawts isu bdejt noħroġ iktar minn qoxorti. Bdejt inħossni komda naħdem f'tim, anke ma' nies li forsi ma tantx naf. Inħossni li il-persuna li jien illum grazzi għall-Iskawts. Scout leader illum il-ġurnata ġifieri dawk l-skills u l-valuri li jisu ħaddina qiegħda f'pożizzjoni li ngħaddihom il-membri tagħna. Minkejja li bħala volontira ma jitħallsux, hija ddeskrivit l-esperjenza bħala sodisfazzjon kbir, speċjalment meta tara tfal jelbu sfidi varji. Il-kap tal-kontinġent Malti, Timi Kutunjo, għalilna li n-numru huwa prova ċara ta' kemm għadhom popolari f'Malta l-Iskawts, blista ta' stennija ta' madwar 2000 ruħ. Bħala association qegħdin 4000, ġifieri jekk ikonna iżjed adulti, nistgħu nkabru l-membership sa 6000. Qal li huwa gburi li se jingħaqdu wkoll membri mill-Malta Girl Guides li se jiffurmaw parti mill-kontinġent Malti. Fost il-preparazzjoni għal Ġemboree hemm taħriġ estensiv u bosta attivitajiet biex l-Iskawts ikunu preparati biex jirrappreżentaw lil Malta b'tant entużjażmu.